Xahar ilu sar magħruf li l-kuġin tal-Ministru Joe Cassar, David Cassar, jokkupa l-kariga ta' direttur mediku fl-Isptar Mater Dei. Issa l-ġurnal Illum żvela li fil-Ministeru ta' Joe Cassar hemm kuġin ieħor tal-Ministru illi jaħdem qribu. Dan huwa Noel Cassar li jokkupa l-kariga ta' Financial Controller fis-Servizz tas-Saħħa. Il-Ministru Joe Cassar ikkonferma ma' din il-gazzetta li l-kuġin tiegħu ilu jokkupa din il-kariga daqstant importanti fis-Center Procurement and Supplies Unit sa minn Marzu tas-sena li għaddiet. Dan id-dipartiment fil-Ministeru tas-Saħħa jamministra l-prokura u l-provvedimenti ta' materjali, xogħlijiet u servizzi tal-Gvern. Il-Ministru Joe Cassar qal li huwa sorpriż li l-ġurnal qabad din l-istorja għaliex is-sejħa l-applikazzjoni ta' din il-kariga ġiet ippubblikata fuq il-mezzi tax-xandir. F'din il-kariga kuġin wieħed jitħallas aktar minn 35,000 euro. Apparti minn dan huwa għandu qatt ta' benefiċċji oħra bħat telefon ċellulari u ħlas ta' kontijiet, reimbursement tal professional membership fees u reimbursement għal continuous professional development.